Fabio Spiteri huwa l-ewwel atleta Malti li temm b'suċċess il-maratona magħrufa bħala 5 by Ironman. Maratona li tinkludi 19 km ta' hawn, 900 km ta' ċikliżmu u 211 km ġiri. Ma' One News ftit qabel ma siefer biex jieħu sehem f'din l-isfida, huwa kien qal li kien se jgħaddi lilu nnifsu minn din l-isfida b'risq is-santwarji tal-annimali. Mal-wasla tiegħu lura f'Malta huwa ntlaqa minn diversi ħbieb u membri tal-familja kif ukoll minn ftit mill-klieb tiegħu. Fabio għalinna li sa issa s-somma miġbura b'risq is-santwarji tal-annimali hija ta' madwar 33,000 euro u li huwa jinsab bla kliem minħabba l-fatt li rnexxielu jeleb din l-isfida fiżika. Tħossni sodisfaċenti ħafna kemm għax hija tal-liqa jibsa. Din kienet World Cup, ġejt is-seba' post ġifieri overall u il-125th person li spiċċa dit tip ta' distanza minn kemm ilha teżisti din ir-race. Minkejja li jiem ta' sfidi li jagħmel fi Franza tul il-maratona, Fabio sqal li issa se jitfajneħ fuq sfida oħra, maratona li hija twila d-doppju ta' dik li għadu kif jeleb. Għandi bżonn break tajjeb, ħanistrieħ ġanka tlif ċeba weight, tinħossni slow motion, naqqas tarqat xorta l-avari li 3 riqiet. Le, nistrieħhom bad nibda nitrenja bil-moto u naraw x'għan evvinta.